Fit-tmiem il-laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista l-Prim Ministru Lorenz Gonzi ħabbar li Jeffrey Pulicino Orlando, Franco De Bono u Jesmond Mulliet mhux se jkunu qed jitħallew jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali li jmiss mal-Partit Nazzjonalista. Mistoqsi dwar il-fatt li kemm Jeffrey Pulicino Orlando u Jesmond Mulliet diġà ddikjaraw li mhux se jkunu qed jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali, Lorenz Gonzi wieġeb hekk. Sa noqgħod nidħol f'argumentazzjoni ta' x'intqal ma ntqalx. Il-punt huwa dan mhux x'qalu l-individwi ma x'qed jgħid il-partit. Il-partit ħa pożizzjoni ċara, kategorika u naħseb m'hemmx lokal interpretazzjoni. Il-partit mhux sarreħadu lil dak it-tlieta in-nies jikkontestaw f'ismu fl-elezzjoni ġenerali li ġejja. That's it. Ma fl-opinjoni tiegħek jgħid sa? Grazzi, issa dak janalizza l-poplu jara l-poplu. Mistoqsi mill-ġurnalisti Lorenz Gonzi ma kienx jaf iwieġeb jekk wara din id-deċiżjoni u se jkollu l-appoġġ ta' dawn id-deputati la darba jerġa' jiftaħ il-Parlament f'Ottubru. Fil-Parlament hemm xi riskju li issa dawn ma jissapportjawx. Xi ħaġa li jara huma tal-deputati il-punti li huma deputati eletti fil-Parlament u issa proċedura normali. Mistoqsi jekk din id-deċiżjoni ttieħdiġ b'mod ġust u demokratiku għaliex il-Parlament huwa magħluq, Lorenz Gonzi qal li din id-deċiżjoni kellha tittieħed internament fil-partit. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet Lorenz Gonzi qal li l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista approva 60 kandidat għall-elezzjoni ġenerali li ġejja, fosthom 10 li se joħorġu għall-ewwel darba. Lorenz Gonzi qal li dawn il-kandidati inkludu lil kap tas-Segretarjat Tostingat Manuel Delija u lil Perit Tony Bezzina li tnejn ħirġin fuq id-distrett ta' Franco De Bono, lill-eks segretarju tal-UHM Gejtu Vella, lill-eks chairman tal-Mita Claudio Grek u lill-professur Albert Fenek. Dwar it-talba ta' Jeffrey Pulicino Orlando biex Richard Kakija Caruana jitkeċċa mill-Partit Nazzjonalista, il-Prim Ministru qal li din se tinstema nhar it-3 17 ta' Lulju u dakinhar tittieħed deċiżjoni dwarha.